In-negozjant Jorgen Fenek, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, beda strajk tal-ġuħ fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Sorsi għalulna li dan seħ wara li Fenek ma rridx li fid-dormitorju li jgħix fih fil-ħabs jorqdu miegħu irġiel ta' Carnagion School. Sorsi għalulna li f'dan id-dormitorju jgħixu 6 priġunieri u wieħed minnhom huwa Jorgen Fenek. Kien il-ħamis li Fenek ġie informat li fid-dormitorju miegħu se jibdew jgħixu żewġ irġiel barranin. Dan seħ wara li ġie mill-qorti kif komplet tinstema l-kompilazzjoni fil-każ mixlibieħ. Fi stqarrija l-Aġenzija s-Servizzi Korrettivi qalet li hemm 3 priġunieri Maltin li bdew strajk tal-ġuħ. Ġie spjegat li raġuni speċifika li ngħatat minn dawn il-priġunieri lill-uffiċjali tal-ħabs kienet dik li ma ridux priġunieri ġodda li nsertaw barranin fl-istess diviżjoni tagħhom. L-Aġenzija qalet li l-istrajk beda l-ħamis start wara nofsinhar u s-saħħa ta' dawn il-priġunieri qed tkun segwita mit-tobba tal-faċilità. Qalet li s-sistema ta' privileġġi li għandhom il-priġunieri f'din id-diviżjoni huma l-istess li għandhom il-priġunieri kollha. Ġie rimarkat li l-istess privileġġi jingħataw jew jittieħdu skont l-imġieba u l-azzjonijiet tal-priġunieri fl-interess tad-dixxilpina fil-ħabs. Intant fi stqarrija l-familja ta' Jorgen Fenek ikkonfermat li Fenek qiegħed fuq strajk tal-ġuħ iżda mhux għal xi persuna ta' kulur differenti jew razza. Il-familja Fenek gergret li Jorgen Fenek qed jinżamm f'diviżjoni fejn il-kundizzjonijiet huma ħżiena anki f'din is-sħana. Qalet li kull ġimgħa Jorgen Fenek għandu ċans biss ta' bejn kwarta u nofs siegħa biex jara lil uliedu u lil familtu. Intqal kif mingħajr raġuni dan l-aċċess inqata' mill-ġimgħa filgħodu.